Law aħna indirizza partikolarment illum lil dawk li diġà ikkonvertew, diġà jarfu lil Ġesu Kristu bħala l-uniku feddej tagħhom, igawdu l-maħfra tiegħu u huma magħrufin allura bħala dixxipli tiegħu. Għaliex il-Bibja tagħmel differenza bejn uliet id-dawl u uliet id-dlam. Dawk li ġrew għar-refuġju lejn Ġesu Kristu u allura huma milquha minn Alla u għandhom it-bissima tiegħu fuqu, dawn in-nies aħna lkoll allura responsabbli li dak id-dawl li aħna rċivejna inħalluh jiddi. Ma npoġġuhx taħt xi basket, tpoġġi l-fanal taħt il-basket li jagħtilek id-dawl imma appuntu d-dawl għandu jitqiegħed fuq l-istand l-imnara bħal ta' dari, tpoġġiha fuq l-istand sabiex iddawwal il-kamra kollha. U Ġesu jagħtina jesiġi minna li aħna nkunu bħal dik il-belt mibnija fuq għolja illi tagħmel ma tistax tinħeba. Għaliex hija mibnija fuq il-quċċata. U Alla qed jesponi lilna sabiex aħna nirriflettu il-glorja u s-sebħ tiegħu. Ġifieri dan messaġġ huwa aktar indirizzat il dawk illi diġà huma ċittadini ta' Smewiet u jinsabu fil-pellegrinaġġ tagħhom lejn Sion ta' fuq. U jafu għandhom it-tama ħinja fihom infushom illi huma milquha, aċċettati fil-Maħbub Ibnu. Tiftakru il-ġurnati u għall-inqas il-perjodu meta Alla dawlilkom moħħkom u qabel affarijiet ta' reliġjon ma kinux interessawkom, smajtu l-bxara tajba dwar Ġesu Kristu u rrispondejtu għalihom. Bil-grazzi ta' għarafna li fi Kristu il-barkiet kollha li Alla lest li jagħtina u il-ferħ, nasib jiena tiftakru l-ferħ partikolari dik l-għena, dik il-feliċità illi qed tara kollox ġdid. Għax inti nnifsek kont magħmul persuna ġdida. Kull minnu fi Kristu huwa ħolqien ġdid, il-qadim mar u issa kollox sar ġdid. Tajjeb? U allura dik il-sens ta' eċċitament u entużjażmu u ħeġġa ma kinux nieqsa, però tinnotaw ukoll forsi li dik l-istess ħeġġa u dik l-istess furja tal-bidu forsi issa bdiet tmajna u bdejna nissettiljaw għal livell li pjuttost ma joġobniex. Jogolna nażlu nippreferu nkunu fuq livell spiritwali ogħla milli aħna. U allura fil-waqt li fil-bidu bdejna b'dak il-ferħ, issa hemm dik is-sens ta' diżappunt, dak is-sens li forsi l-mistennija tagħna fi waqt li Ġesu għedna li jidħol minni isalva u jidħol joħroġ jisib il-mera u jiena ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja aktar bil-kotra, l-ħajja bl-abbundanza. U inti forsi bejnek u berruħek qed tgħid din il-ħajja preżenti li qed ngħix minn ġurnata l-oħra, din hija l-ħajja abbundanti li Ġesu għedni jew xi ħaġa aħjar. Allura ħafna Kristjani bajb għal miġilu hekk jisfuma. Fejn qabel forsi l-lewn tiegħu kien jgħajjad, kien vibranti, tajjeb issa forsi bħal dak il-kejk meta toħroġ mill-forn ikun sabiħ għoli u mbagħad tħallih kwarta u jereq. U tgħid dan il-kejk isajjart jiena, pretendejt xi ħaġa aħjar. Naħseb din hija l-esperjenza ta' jekk mhux kollha kemm aħna ta' ħafna minnha li għaddejna mill-tluħ u nżul. U forsi bħalissa ninsabu dak l-inżul illi nixtiequ illi ma nibqgħux fih. Ma ħossuna bħal dak ir-raġel f'nofsa wissu illi qiegħed fl-għalqa u tant hija sħana dik l-lanja ta' nofsinhar tajjeb u qed jażaq u allura għal ħammur daqsxejn arwieħ għaddel neħħalli masqa minn idejh u intefa' għaddel u qisu għajnu titmur bih m'għadux attiv. Jixtieq iqum
Tiġrili meta nidħol ftit wara f'sinna biex nimtet kwarta nsiba tajba. Imma la darba nimtet imbagħad ma jkunx ftit inqum. U forsi dik hija l-esperjenza ir-realtà illi għaddejjin minna bħalissa nofsna reqdin. Allura l-Iskrittura Efesin 5 vers 14 tindirizza din l-eżortazzjoni din il-teġġiġa fejn tgħidilna stemba ħint li rieqed u minn belli mwiet u jdawlek Kristu. Avolja forsi dizappuntajna li nfusna u maħniex noġbu lil missiera ta' smawiet bħalma suppost noġbuh u hemm ħafna tiċrit fil-ħajja tagħna u ħafna lapazzax isir. Però qisna tlifna l-aptit u maċem dik ħajdu hekk dik il-furja tal-bidu. Stemba ħint li rieqed u minn belli mwiet u jdawlek Kristu. Fil-waqt li qiegħed jordnana x'għandna nagħmlu hemm wiegħda. Lek aħna nistempħu aħna li ħna qegħdin Kristu jdawwalna. Kristu jagħtina dak id-dawl biex ngħixu fid-dawl tiegħu li huwa l-ħajja tagħna. U stess qal, jiena ġejt bħala dawl fid-dinja biex minnu fid-dlam ma jibqax fid-dlam, ma jkollu id-dawl tal-ħajja. L-Iskrittura infatti tarrafna dwar diversi nies li raqdu. Mhux ħansemmi lil Ġesu nnifsu li wara ġurnata xogħol u x'vera ta' ministeru eżawrjenti imbagħad meta mbarka fid-dajsa avolja għamet it-tempesta raqad u baqarijiet u kellu maqajmuh għaliex kien eżawrit. Jalla dak it-tip ta' rqad aħna ingawduh għax huwa dovut lilna. Xiera iva lill-ġisem wara li jkun ħadem u mbagħad flaxija tidħol fil-frix u torqod għaliex għax tkun għamil ġurnata xogħol tajba. Mhux fuq dak it-tip ta' rqad, meta qed jgħidilna stemba ħint li rieqed. Qed jgħidilna għal dak l-irqad illi pereżempju Noe wara li nnifsu bħala raġel ta' fidi li bena l-arka u dan 120 sena jibnija u wabda lill-Alla. Wara d-dilluvju ħawwel għal qadwieli qata l-għeneb tagħha qasru xorob l-imbitjaw u siker u raqat. U lidu sabuħ anke għarwin fit-tinda tiegħu. Ma kanna r-raqda tal-abbuż mill-barkiet talla. Alla għatina l-barkiet u aħna nabbużaw minnhom. U allura nġibu ħani dak il-ġebla fuq saqajna. Dak il-barkiet ma nużawhomx tajjeb. Nistgħu nsemmu wkoll il-lelija. Li wara li talab il-Alla u Alla wieġeb it-talb tiegħu billi bat nar mis-sema u ħaraq is-sakrifiċċju tiegħu u wara li huwa Alla l-ħaj u mhux Baal u l-allat foloz tal-Kanan. Elija beża ħarab għaliex kien hemm it-teddida fuq ħajtu minn Jezebel u fid-deżert għad taħt siġra u hemmhekk raqat. Nissimpatizza miegħu fis-sens li dana kien għajjen fil-ministeru, ejja fil-ministeru. Ma l-anġlu għajmu u taħlika biex jiekol, xi raġa għajmu u Alla tratta miegħu. Però ma nistgħux ngħidu istess ħaġa għal Ġona. Ġona għal mur din-naħa, Ġona qabad u mar in-naħa l-oħra. Tajjeb u qiegħed fuq il-bastiment, il-mulej bat tempesta fuq il-bastiment, Ġona niżel fil-karina in-naħa t'isfel tal-bastiment sa brokna u hemmhekk raqad. Ir-raqda tad-diżubbidjenza sfaċċata. Jista' jkun xogħod minnha diżubbidjenza sfaċċata. Mhux forsi dubjuż x'għandek tagħmel, il-Kristjan kapaċi wkoll jorqod dik it-tip ta' raqda. Illi jġib għajb imbagħad fuq it-testimonjanza tagħna mhux vera. Sansun, kulħadd jaf l-istorja ta' Sansun minn konna tfal, mhux vera. Illi Dalila raqditu fuq ħoġrita tajjeb u mbagħad sejħet il-Filistin qatawlu xahru tilef is-saħħa tiegħu, tilef il-ministeru, tilef kollox. Ir-raqda tal-kompromess. Ir-raqda tal-kompromess hija perikoluża wkoll. Ir-raqda wkoll ta' Pietru u sħabu. Ġesu f'żomm għalilhom jitolbu u wassu biex ma titlux fit-tiġrib. U Pietru u sħabu raqdu fl-ord tal-Ġetsemani. Ir-raqda tad-dnub tal-ommissjoni smajna fuq u dal-aħħar vera. Meta inti taf x'għandek tagħmel,
isar u itlob. U tibqa' ma tagħmilhomx. U allura mingħajr ma trid spiritwalment inti torqod. Għandna dawn l-eżempji kollha biex juruna li kemm aħna li suppost mexxin dritt u mexxin bħala l-armata tal-Mulej kapaċi wkoll nitwarbu u nħejjew u norqdu. Imbagħad minn dik il-ħedla spiritwali li taqa' fuq ruħna. Nippruvaw nirranġaw kultant, imma imbagħad l-iżbal li jiġi hija li meta nippruvaw nagħmlu xi ħaġa, ir-rimedju li nadottaw ħafna drabi, sforzi l-bluwa tagħna, ikun rimedju superfiċjali. Ikun rimedju li mhuwiex adekwat, mhuwiex biżżejjed. Ġeremija ċanfar lin-nies ta' żmienu, kemm il-darba meta qalilhom illi bint il-poplu tiegħi iddewwi l-ferita tagħha b'mod superfiċjali. U ħsibhom biex jgħidu slim meta m'hemmx slim. U għalhekk aħna li nafu li mhux suppost qegħdin f'dan il-livell, suppost qegħdin ngħaddu l-qudiem. Però qed tipprova tagħmel xi ħaġa, dik xi ħaġa hija xi ħaġa illi prattikament bjew mingħajrha min taħt tagħmel ebda avvanz. Din nagħmlu aħna wkoll meta ma nkunux nifilħu. Mhux vera, flok ma nieħdu trattament mediku sura ta' nies, nivvintaw xi ħaġa. Jew blasel jew b'xi ħaġa li prattikament. Hemm rimedju tajjeb li għandna nadottawh bil-kuraġġ, rimedju li jiswielna, imma hemm ukoll rimedju li ħafna drabi nirrikorru għalih, rimedju superfiċjali. Forsi ġranna wkoll għaliex fil-waqt li aħna nisimgħu l-kelma u nippreżentawlu nafusna bħala nies illi msejsin fuq l-iskrittura mqazza. Il-fidi tagħna hija msejsa fuq l-iskrittura mqazza. Forsi fil-waqt li smajnija ħafna, però meditajna ftit. Meta timmedita jew ma timmedita xejn, meta timmedita xejn, tkun qisek kilt ikla kbira, ħtafta, u x'tagħmlek meta taħt fuq l-ikel, iweġġalek żaqek, jagħmlek id-deni. Għandna nkunu bħal naġ, meta nieklu bħal naġ, difatti aħna naġ, u Ġesu għarraj l-tajjeb tagħna. In-naġ l-ikel jixtarruh, jomoduh, jerġgħu jtellawh mill-istunku tagħhom u jerġgħu jiddiġeruh. Dik il-meditazzjoni illi llum ma nafux jiġifieri meditazzjoni li inti tirrifletti. Illi inti tmur frokna fil-kamra privata tiegħek u taħseb fuq dak li smajt, fuq dak li għadek rajt kapitlu mill-iskrittura. Tista' taqrah isek il-miġnun għassalek il-ħin biex tmur l-xogħol. U issa rah b'riflessjoni bħal meta tdaħħal sponża fl-ilma, tajjeb malli twaddaba fl-ilma l-sponża tiflowtja. Imma aktar ma tħallija fl-ilma mbagħad tibda tereq bil-motor għax tibda tixrob. U jiena nsab perswas illum li forsi l-kelma tagħna li hija qawwija li taqta' bħal sejf b'żewġ tixfaq, forsi ma nifditx biżżejjed għax maħniex inħalluha, maħniex nirriflettu fuqha. U allura meta ma tirriflettix fuqha ma tifhimx sewwa, ma tagħmellek ebda ġid. Traskurajna din l-arti ħansejħilek tal-meditazzjoni li inti tirrifletti, il għaliex qegħdin ngħixu f'soċjetà tal-imġienen ħanajdilek. Illi rridu kollox, nippretendu rridu kollox, issa stess. Taqblu miegħi? Issa stess. Ħibda mill-instant coffee, min minna joqgħod joħlom illi joqgħod jagħmel il-magna u bil-filtru u ħala ta' ħin. Instant coffee. Imma instant coffee ma jimportax. Imma meta taħseb li tħassir spiritwali istantanjament minnu fih tfaqqa subajk u ħatasal fejn għandek tasal mingħajr disċiplina, mingħajr sforz, mingħajr talb, mingħajr riflessjoni, ovvjament tkun qiegħed tinganna bik innifsek, titħab bik innifsek. Il-kelma talla kapaċi tarrex, kapaċi tinvestiga
kapaċi tidħol tippenetra sa fil-kuxjenza tagħna, sa fir-ruħ tagħna. Però qegħdin nħalluha. Għax hemm mod u mod. Infatti Ġesu nnifsu jgħidilna oqgħodu attenti kif tisimgħu. Oqgħodu attenti kif tisimgħu. Tista' tisma' b'mod illi sempliċement bla fema u allura dak inutli, u tista' tisma' biex inti staqsilek innifsek mela jien issa fuq dat tarif li qed jagħtini Alla, kif se nirreaġixxi? X'imissni nagħmel? Bħal dak is-soldati li meta Ġon il-Battista kienu qed ixandar l-Vanġelu waqfuh qalulu u aħna x'għandna nagħmlu. U Ġwani kien speċifiku ħafna x'kellhom jagħmlu. Biex ikunu ġusti man-nies, ikunu kuntenti bil-paga tagħhom, meta inti issaqsi lil mulej, x'imissni nagħmel issa? Int kellimtni. U għallu jien kif ħan nirrispondi? Għalhekk David il-Salmista f'Salm 19 wara li ċċelebra kemm il-kelma tal-Alla hija effettiva, hija kelma li taħjina, taħjir ruħ tagħna, tagħmilna orrif, tferraħna, ddawwalna, da kollu f'Salm 19. Imbagħad jispiċċa biex jgħid min jista' jaraf l-iżbalji tiegħu naddafni u mulej minn ħtijiet il-moħbija. Ġifi David kien jaf illi avolja forsi esternament kien aċċettabbli qudiem in-nies. Kien bniedem tal-affari tiegħu, però kien jaf illi fl-inter tiegħu kien hemm il-gburija, supervja, arroganza, nuqqas ta' fidi, tal-affarijiet kollha, illi għan-nies ma jidhrux imma l-Alla huma serjissimi. U allura ħares l-qaddej tiegħek mid-dnubiet ta' tkabbir. Tħallihom x'jaħkmuni. Imbagħad inkun bl-ħtija u mnaddaf minn ħtija kbira. David xtaqmel l-kelma tal-Alla tħalli l-effett massimu tagħha fuq ruħu. Ġifieri il-riflessjoni, l-eżaminazzjoni ta' nfusna għandha tkun regolari, però mhux biex aħna ħanejdu insiru morbidi, insiru tant jisna iffissati fuqna nfusna. Le. Alla jridna l-ewwel qabel xejn illi aħna ngawdu il-maħfra li għandna. Għalhekk issa billi aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliema Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Minha hawn huwa l-bidu, hawn huwa l-pedament ta' kull Kristjan. Hawn nieqfu illi aħna ġustifikati, Alla jiddikjarana ġusti, illiberati minn kull ħtija, maħfura mid-dnubiet kollha minħabba Kristu ibnu waħdu. U allura sala darba aħna imlibsin l-abjad mill-qwejn fil-maħbub ibnu, iva issa ridu il-mixja tagħna tkun taqbel, tkun konformi ma' din is-sejħa glorjuża tagħna. U allura iva l-aħwa, irrid nagħtikom tama skont l-Iskrittura illi hemm għad fadal ħafna oqsma, għad fadal ħafna ċaċet xwed jista' jixxabbat u l-esperjenza Kristjana tiegħu tkun ħafna aktar eċċitanti, ħafna aktar produttiva milli qatt jista' jaħseb. L-Apostolu Pawlu jgħid issa lil dak, jiġifieri l-Alla li kapaċi jagħmel wisq aktar milli aħna nimmaġinaw jew naħsbu skont is-seta tiegħu li taħdem fina lilu tingħata l-glorja fil-Knisja permezz ta' Ġesu Kristu issa għal dejjem. Alla kapaċi jagħmel wisq aktar. Il-ħtija hija tagħna illi aħna nafu li aħna jekk maħniex reqdejna l-inqas imma żgur imħedlin. Lest li tqum il-għaliex Efesin 5:14 stembaħ int li ried. Ġifieri ir-realizzazzjoni rridu nitlu daħla fina nfusna u ngħidu iva jien ried. Jien minix qed niġri l-ġirja tal-fidi illi Alla poġġa qudiemi. Jien minix qiegħed niġġebbed, minix nagħmel dak l-isforz. Pjuttost issa waqajt kajman. Pjuttost issa daħal dak l-ispiritu ta' indifferenza. Illi jiena nħalli nnifsi nitkaxkar mal-kurrent. L-Apostolu Pawlu però ma kienx hekk.
Bosu Pawlu fil-Filippin 3 vers 9 wara li kif propjament għadin qed ngħidilkom illi hu kien qed jafda illi jinsab fi Kristu mhux bil-ġustizzja, mhux bis-sewwa tiegħi qed jgħid dak li nagħmel jien. Imma bil-ġustizzja li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu. Pawlu jaf illi hu milquh minħabba Kristu, minħabba s-sakrifiċċju ta' Kristu fuq is-salib. Xejn aktar. Il-ġustizzja li tiġi minant Alla permezz tal-fidi. Imbagħad ikompli jgħid biex nara flilu. Pawlu jitenna fil-ġustifikazzjoni jifraħ illi hu moti maħfra b'xejn u li darba kien persekutur u inġurjus u midaj tafu l-istorja tiegħu qabel ma konvertox vera. Kemm ħaqar lill-Kristjani, però Alla kellu ħniena minnu, Pawlu tenna f'din il-ħniena u issa jrid naf lilu u s-seta tal-qawmin tiegħu. Pawlu jrid illi Alla jużah skont l-omnipotenza tiegħu. U ma kien xejn ħlif ġarra tal-fuħħar. Fina nfusna aħna ġarra tal-fuħħar, però Alla kapaċi jesibixxi, kapaċi jinvesti fina il-qawwa tiegħu sabiex jibda lilna u l-soċjetà illi fiha ngħixu. Irrid naraf lilu u s-seta tal-qawmin tiegħu u x-xirka fit-tbatijiet tiegħu għattilkom illi biex inti tavvanza spiritualment hemm prezz, dan huwa l-prezz. Illi rridu nixxierku fit-tbatijiet ta' Kristu. Ma nistgħux aħna nitqazzu mingħajr ma nbagħtu. Mingħajr ma nbagħtu. Il-triq tal-Kristjan hija l-Via Crucis, hija triq tas-salib. Ġesu waħda mill-stqarrijiet l-aktar imtennija fil-Vanġeli kollha. Hija din. Jekk xi ħadd jixtieq jiġi warajja, jiġħad li hu nnifsu. Jerfa' s-salib tiegħu imbagħad jiġi warajja. U hija mtennija hija ripetuta mhux b'kombinazzjoni għax hemmhekk jridu nifhmu. Ovvjament aħna bnedmin nħobbu l-kumdità u nħobbu li kollox jiġi easy. Tajjeb, forsi maħniex, jew forsi qatt ma iddeterminajna fina nfusna illi iva rrid ħajdwek inxammar il-kmiem, irrid naħsal wiċċi, irrid intajjar in-nas minn fuqi u attwalment niġri dik il-ġirja jew kif qal Pawlu li tiġġieled il-ġlieda tajba tal-fidi. Il-ġlieda kontra d-dnub, il-ġlieda kontra t-tentazzjoni. Forsi diskors bħal dat tal-Apostlu Pawlu fejn irrid naraf lilu, s-seta tal-qawmin tiegħu, ix-xirka fit-tbatijiet tiegħu, biex ikun nixfu fil-mewta tiegħu. Jibgħu kien lesta li jkun dajja fih innifsu sabiex il-qawwa talla tidher fih. Forsi diskors bħal dan però jiżgarra f'widnejna u ovvjament influenzati mill-ħafna ideat popolari għax l-ideat li għanna bl-Inglis ngħidu they pamper the flesh. Ideat li huma sbieħ fil-widnejn, jistgħu sbieħ, però x'intaqsar ma ssib xejn. Dan huwa d-diskors evanġeliku li Kristjan id-dixxiplu, Ġesu qal, id-dixxiplu mhux ogħla mill-imgħallem tiegħu. Ma d-dixxiplu ma sejjaħ biex ikun bħal l-imgħallem tiegħu. Bħal l-imgħallem tiegħu. Ma nafx għajduli intom. Meta kemm individwalment, kif ukoll bħala miġema, bħala knisja. Forsi aħna sodisfatti bina nfusna. Forsi aħna we're sitting on our own laurels. Qegħdin kuntenti sa fejn wasalna. Għax dik hija l-agħar ħaġa li wieħed jista' jiġrilu. Illi iħalli t-tajjeb ifixklu milli jilħaq l-aħjar. L-aħjar. Pawlu talab għal Filippin u għalilhom jiena qed nitlob għalikom biex intom tagħżlu l-aħjar. Teċċellaw. Mhux numru fil-folla.
imma li wieħed jidher, illi wieħed jirrifletti d-dawl ta' Kristu. L-ar ħaġa sa tiġrilna hija dik li ġara l-Knisja ta' Laodikija żmien twil ilu meta Ġesu qalilhom intom qegħdin tgħidu jien għani, Sinjur ġifieri, sta' ngħid u ma neħtieġ xejn u ma tafx li inti msejken makus, fqir, għama u għarwien. L-assessment tal-Knisja tagħha nfisha f'kuntrast ma l-assessment illi ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li fil-Revelazzjoni għandu għajneħ bħal fjammi tan-nar li penetra u jaf fil-realtà tagħna l-koll. Il-Knisja kienet qed tgħid jiena sinjura ma jonqosni xejn, Ġesu qal inti makusa fqira. L-oppost. Kapaċi l-Kristjan iqarra bih nifsu tant iva. Għandna każ hawnhekk iva. M'għandux ikun. Għaliex jiġilu hekk għaliex ikun raqat. Ikun raqat. Ikun qed jitlef, ikun qiegħed jitlef u anke forsi wkoll itellef il-ħadd ieħor mill-aħjar barkiet li Alla tagħna għalina. Narġa' ngħid dawk il-barkiet li ma jiġux irħas. Forsi l-esperjenza kristjana tagħna irreduċejnija, niżżilnija għal fatt li inti titlob tikka, taqra kapitlu, tattendi l-Knisja li erba' u l-ħadd, jew almenu l-ħadd, u b'daqshekk tajjeb. U qegħdin ninsew li Alla qed isejħilna biex nesperjenzjawh. Pietru jgħidilna jekk intom doqtu kemm hu ħelu l-mulej. Hemm dik l-esperjenza tagħna. Dik l-esperjenza li fis-Salmi dawn in-nies ta' dari isemmuha sikwit. Il għaliex kellhom din il-rabta, din il-komunjoni mal-Alla, gawdewha. Salmu 91 biex intikom eżempju ċkejken fejn jgħid laħabni jien neħilsu naqbes għalih la darba ara f'ismi. U jsejjaħ li u jien inwieġbu, inkun miegħu fil-għali, neħilsu u nerfalu ġieħu, bomor twil nimlieħ u nurħi s-salvazzjoni tiegħi. Alla qiegħed qiegħed ibierek lill-bniedem għax dal-bniedem għandu jdeħ battala u lest li jirċievi mingħand Alla. U jaraf japprezza dawn il-barkiet mingħand Alla. Fuq kollox l-għarfien tal-Alla. Illi wieħed jaraf il-Alla u jimxi miegħu minn ġurnata għall-oħra. Ovvjament dan inissal fina ferħ kbir. Bħal darb'oħra. X'tip ta' ferħ qiegħed tfittex fil-ħajja x'kulħadd, jiena mittuha kulħadd ifittex il-ferħ, kulħadd ifittex li jkun kuntent, mhux vera. Però x'tip ta' ferħ? Pawli jgħid ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirħu. Litra l-Filippin tiegħu hija mimlija 16 darba, 17 darba jalludi għal il-ferħ. Però x'tip ta' ferħ? Ferħ fil-mulej. U dak ir-raġel min kitibha, raġel li kien ħabsi. Illi mingħajr ebda tort ta' xejn spiċċa ħabsi. U mill-ħabs qed jiktab dar Filippin u jgħidilhom ifirħu miegħi fil-mulej. Il-ferħ illi fil-qari tal-lum huwa wkoll prominenti ħafna. Salm 63 vers 5. Ruħi tixba' qisha bil-mudullun u s-simna. U fommi ifaħrek b'xuftejn ferħana. B'xuftejn ferħana. Aktar l-qudiem jgħid għax jiena int kont l-għajnuna tiegħi għalhekk fid-del ta' Ġwenħajk nitenna. Fid-del ta' Ġwenħajk għandek bħal dak il-fellus ngħidu hekk illi daħal taħt il-ġewnaħ tal-roqqa u hemmhekk isib il-wens, hemmhekk isib sħana, hemmhekk isib propjament il-milja kollha tiegħu. Jispiċċa biex jgħid ukoll is-sultan imma s-sultan jifraħ falla. David illi meta kitbu das-salm kien sultan maħrub. Maħrub, probabbilment meta Sawl ma rridx iċedi tron tiegħu u David kellu jaħrab fil-deżert ta' Ġuda u David baqa' b'dik ix-xenqa għal Alla, baqa' mxennaq, baqa' mlebleb għal Alla.
Li kieku Alla jpoġġina f'dik il-kriżi, li konna noħorġu mid-dar u ninfirdu mill-familja tagħna. U qegħdin ngħixu f'deżert. X'jiġri minna? Ninsew il-Alla, niddispraw, jibdew id-dubji. Mara kif tkellem David u Alla Alla tiegħi, missħab infittxek jien, ruħi għaċċana għalik, laħmi u mxenna għalik, fart nixfa maħruqa fejn m'hemmx ilma. Nasabat minna. Ma għadda dik l-esperjenza ta' għaċ klubi, għaċ estrem. Ġurnata, 2, 3 u għat ma sibx tixlob. Ma nafux iġfieri. Ma David kien. U bħalma laħmu kien imxenna għall-ilma. Ekku kol, qed jgħid ruħi hija għaċċana għalik. Għal David illi iżomm li nnifsu frisk u ferħan u b'saħħtu spiritualment kien kollox għalih. Pietru jgħidilna li għalkemm il-Ġesu intom ma tarawhx bħalissa, tifirħu fih b'ferħ li ma jtfissirx u mimli glorja. Hija dik l-esperjenza tagħna? Illi l-ferħ tagħna fi Kristu huwa ferħ li ma jtfissirx? Jew forsi qegħdin partu dan il-ferħ mal-ferħ kan jgħidu karnivalesk, jew mal-ferħ tal-festi li taf toffri d-dinja u qegħdin nixtorbu min għalina se nkunu sodisfatti dak it-tip ta' ferħ. Tippruva ħiva dak il-ferħ u tkun qisek qed tiekol l-irmiet. Ħallek mimli u qed tomot fuq ix-xejn u qed jagħmlek il-ħsara. Għaliex? Għax minfloku inti partat il-ferħ veru ma ferħ illi huwa superfiċjali u ma jiswa xejn. Salm 16 forsi jikkonvinċina fejn jgħidilna int omulej turini il-modija tal-ħajja quddiemek hemm il-milja tal-ferħ fuq lemintek. Hemm għax għal dejjem. Għandna din l-esperjenza tal-Alla illi nafu konvinti u allura qegħdin infittxu illi nitlu f'dan il-ferħ mill-preżenza tal-Alla. Iva ferħ qaddis u hekk għandu jkun. Iva ferħ illi għajjimna, illi għamilna entużjasti, illi jagħtina dik l-enerġija biex attwalment nagħmlu d-dover kollu ta' Alla. Lut 12 jgħidilna li Ġesu għal ferħ qiegħed qudiemu sofra s-salib, qegħdin tarawha. Minħabba l-ferħ, Alla qiegħed ferħ u x'inhu il-ferħ li hu kellu jikseb għalih innifsu poplu innumerabbli minn kull ġens, minn kull tribù tad-dinja kollha. Dak kien il-ferħ ta' Ġesu. Imma dak il-ferħ seta' jesperjenzjah billi miet fuq is-salib għal maħturin tiegħu. U l-istess ħaġa aħna. Bħalma Ġesu mexa t-triq sas-salib hekk ukoll kull dixxiplu tiegħu. M'hemm ebda dubju dwar dan. Ferħ imma wkoll niket. Aħna ma nixtieq ngħidu il-bniedem kapaċi jkun kumpless, kapaċi jkun komplikat ħafna. Aħna komplikati. Fil-waqt li kapaċi nifirħu b'ferħ ma jtfissirx, kapaċi wkoll nitniktu. B'xiex nitniktu. Tispeċi ngħid li xi Kristjani jitniktu għax l-affarijiet forsi ma jiġuhomx tajjeb, ma jiġuhomx kollox żombor. It-tifel fallilhom mill-eżami. Jew forsi nis-sogra ngħid ukoll li għax ma talawlhomx l-erba' numri tat-tompla jew dak huwa għajb. Meta inti qed tfittex xi ħaġa illi anke jekk tiksibha xorta waħda mhix se tennik. Xiex it-nikka tal-Kristjan. Pawlu qal jien għandi niket f'qalbi. U għali kbir. L-istess wieħed li qal in-nafir ħadejn fil-mulej kien jitnikket. U qal għandi dwejjaq kbar f'qalbi. Minħabba ħuti il-lut li kienu mitlufin li warbu lil Kristu ma rfuhx bħala l-Messija. Pawlu għala għal konċittadini tiegħu. Dak it-tip ta' niket iva. Dak it-tip ta' niket. It-tip ta' niket
illi esperjenza Pietru meta min għalih ħajkun tant hero u l-Ġesu għallu lest li anke mmur il-ħabs u anke mmut għalik. U Ġesu fżaħ u ssieħ. Għallu għabba ma jidden serdu ħatkun ċatni 3 darbiet. U Pietru kif irrealizza skont Luqa 22 jgħidilna li mbagħad ħareġ barra meta Ġesu ħares lejh. U Pietru realizza u ħareġ barra u bekka biki ta' mrar. Meta kien l-aħħar darba li bkejna minħabba id-dnub li aħna kommettejna, minħabba il-fatt li aħna l-allatant id-diżappuntajnieh. Il-istajna għamilna ħafna ħjar. Ma jistgħux ngħidu l-Pietru kien fenna fina. Miexi flama Ġesu fetaħlu għajnejh, qallu fżaħ. Ferħ niket devozzjoni wkoll. Devozzjoni. Jekk irridu l-esperjenza tal-Alla, rridu nkunu devoti. Nies li huma trivjali, nies li huma leġġieri, li ħsibhom biex jittantaw ix-xemx għaddejja u biex jiċċaċċraw. Għajna tista' tavvanza. Mal-konverżjoni, forsi tinnutawha din kollha kemm intom. Mal-konverżjoni, fejn qabel forsi kont moħħok fuq il-werqa. Li jiġi għal idejk tagħmlu ma taħseb xejn, mal-konverżjoni il-Kristjan isir bniedem sober. Ġifieri l-effett tal-alkoħol m'għandux dak l-effett tal-alkoħol f'moħħu. Huwa sensibbli. Jaf jirraġuna. Hemmhekk l-jekk ta' bil-ħaq iltqajna ma' Alla permezz ta' Ġesu Kristu. U Ġesu ippreżentana għad-disin u bla teba quddiem Alla bil-merta ta' sakrifiċċju tiegħu. Fil-preżenza ta' Alla bil-fors se tkun devot. Kif nuru għad-devozzjoni? Id-devozzjoni nuruha illi l-priorità bħalma għamlet Marija meta Ġesu mar għandha Marija oħt Marta. Marija qalet din hija okkażjoni speċjali. Warbet il-faċendi, warbet kollox, poġġiet ma saqan Ġesu u taxqet bih u bil-kliem tiegħu. Marta protestat. Għax Marta derila li l-faċendi huma aktar importanti mill-komunjoni tagħna ma' Ġesu Kristu. Xi nies qegħdin jitbismu li forsi hemmhekk li naraw li l-prijoritajiet tagħna huma ħżiena. Hemmx nirranġaw. Għadek bħal dik il-tifel tal-primarja illi għadu ma jafx jgħid in-numri wieħed wara l-ieħor. 1, 7, 5. Le. Dawk l-affarijiet li huma essenzjali, indispensabbli, ma tgħaddix mingħajrhom. Dawk huma li għandek tfittex. Imqar jekk l-oħrajn ma tilħaqhomx. U Ġesu ddefendi għal Marija. Meta qaltlu għejdilha biex tiġi tagħmel il-faċendi miegħi għax faddal ħafna x'nagħmel, Ġesu qalilha Marta, inti mħabbta b'ħafna affarijiet. Imma ħaġa waħda hija neċessarja. U Marija għażlet l-aħjar sem tagħha. Għajdu li intom faċenda nieqsa x'differenza ħad tagħmel. Meta inti qed tħalli lil ruħek tidbiel tixxotta minn dak l-ilma illi Ġesu wedna, vera? Il-Mara Samaritana għatini nixrob. Kif inti tistaqsini biex nixrob inti ludi, jien Samaritana. U Ġesu għalilha kif kont taf qed jgħidlek għatini nixrob, kont titolbu int. Hu kien jagħtik l-ilma ħaj. Dak huwa l-vera priorità tagħna, mhux vera. Però nibża li forsi waqafna fil-bidu konna qegħdin naqtfu nagħmlu progress, imissa waqafna nistrieħu fuq l-imqadef tagħna. F'nofs il-baħar. U nistrieħu u mbagħad ma s-serħan jiġi aktar serħan u s-serħan isir qass u l-qass isir imbagħad għama. Stemba ħint li rieqed u minn belli mwiet u jdawlek Kristu.
Pawlu ma kienx jaf x'inhuwa serħan, Pawlu kien kapaċi jinsa l-ħwejjeġ tal-passat u kellu x'jinsa u x'vera. Sawl ma kellux jinsa l-ħwejjeġ tal-passat, l-arokażijiet li għamel fil-preġudizzju u fil-bigottiżmu tiegħu reliġjuż, jippersegwita l-insara saħansitra anke joqtolhom jixithom il-ħabs, kellu ħafna x'jinsa. Ma dak ma affarijiet tal-passat. Issa Filippin 3 vers 12 jgħid mhux li jiena diġà ħaqt it-tmiem. Din hija l-pożizzjoni tajba. Din attitudni tajba. Pawlu li qed jiena għad ma lħaqx it-tmiem, għad ma wasalx fejn għandi nasal. Imma din ħaġa waħda biss nagħmel. Din ħaġa waħda biss nagħmel. Nibqa' miexi biex infittex li naqbdu lil Ġesu ġifieri bħalma jien ukoll maqbud minn Kristu Ġesu. Infittex li naqbdu. Mhux nimxi miegħu mill-bogħod. Mill-bogħod. Pietru mexa miegħu mill-bogħod. Meta ħaduh wara li arrestawh u x'vera. Mexawh mill-bogħod. Mill-bogħod aħjar ma tkun tafu xi Ġesu Kristu. Għaliex, dak il-Knisja li huwa ċanfar, għalihom intom jidrilkom tinsinjuri ma jqoskom xejn, intom għarwenin, foqra falluti, omja. Għallu għantikom parir, biex tixtru minn għandi ungwent, ħalli tapplikaw, ħalli tibdew taraw ir-realtà tal-ħajja. U deb, imsoffi minn nar biex issiru ta' bil-ħaq sinjuri. Si? Ġesu ma jċanfarniex biex reċna, jew biex jallina, jew biex ħajdu hekk jitaxxa jarana nsofru. Le. Iċ-ċanfira ta' Ġesu hija motiv, hija inċentiv biex aħna noqorbu lejh. U allura l-ewwel pass għal stejqien revival għal biex aħna inqumu min-nas. Biex aħna nsibu postna. L-ewwel pass hija li l-Kristu infittxuh b'qalbna kollha. B'qalbna kollha. Imqar Ġeremija meta Alla kellu ikeċċi lill-poplu tiegħu stess minn artom u jħodhom f'Babel minħabba l-idolatrija tagħhom u d-diżubbidjenza tagħhom. Ġeremija 29 mbagħad jgħidilhom għax jiena naf il-ħsibijiet li naħseb fuqkom jgħid il-Mulej. Wara li sawwathom minħabba li kienu mqarbin, issa jgħid jiena naf il-ħsibijiet li naħseb fuqkom. Huma ħsibijiet ta' sliem mhux ta' ħsara biex nagħtikom futur u tama. Bħalma missier jekk għandu tifel ardit u diżubbidjenti, jkun kapaċi jurih is-sawt, mhux vera. U jgħalmu u iwidbu, mhux għalli jagħmel li jrid. Imbagħad intom issejħuli, ikompli jgħid hawnhekk, intom issejħuli u tiġu u titolbuni u jien nisma'kom u tfittxuni u ssibuni meta tfittxuni b'qalbkom kollha. Kemm huwa reali Alla għalikom? Kemm hija prezzjuża s-salvazzjoni illi Ġesu għalalna b'demmu stess. Huma affarijiet li issa bħalli kieku dawn huma dritt tagħna, jew ninsabu ta' kuljum meraviljati ma nistgħux nemmnuha li Alla ħen għalina, propja għalija. Ninfittxu lill-Mulej. Nfittxu lill-Mulej. L-ewwel u qabel kollox. Ħosea kapitlu 6 vers 3 għalhekk ejjew narfu lill-Mulej. Ħanitħeġġu biex narfuh. Eżortazzjoni oħra. Ħanitħeġġu biex narfuh. David li kien maħrub fid-deżert. Nerġa' ngħid u kien baqa' b'dik xenqa għal Alla. Mbagħad jgħid għalhekk ġejt narak fis-santwarju biex nara s-seta u l-glorja tiegħek. Jiġifieri David xtaq u esperjenzja din illi meta kien ma' sħabu fit-tempju
fil-kongregazzjoni tal-ġusti, qed ifaħħar il-Alla, qed jitlob magħhom. Hemmhekk qal jiena nara s-seta u l-glorja ta' Alla. Dak huwa l-bżonn l-aktar essenzjali tagħna. Li aħna insommu qrib infittxu l-Ġesu. Imbagħad ukoll napplikaw għandu fiduċjużi illi l-vera bżonnijiet tagħna Ġesu kapaċi jissodisfhom. Dak li qalilna fittxu l-ewwel is-salta tal-Alla, priorità, l-ewwel fittxu s-salta tal-Alla. U l-ġustizzja tiegħu u nagħmel affarijiet l-oħra jiżdidulkom, ħwejjeġ, ikel, il-bies. Ġesu qal il-pagani ifittxuhom bħalli kieku din hija l-eżistenza kollha tagħhom. Iffissati fuq x'se jieklu, fuq x'se jilbsu, fuq kemm għandhom ġid, kemm għandhom possedimenti. Bandora Ġesu jgħid il-ħajja tal-bniedem ma tikkonsistix f'kemm għandu ġid jew beni jew possedimenti. Xi ħaġa li aħna rridu nikkonsidrawha bl-akbar serjetà. Ġesu kapaċi jissodisfa il-vera bżonnijiet tagħna. Vers 3 David jgħid għax it-tieba tiegħek hija aħjar mill-ħajja u għalhekk xoftejja jfaħru lilek. Anke David anke kieku jmut qal ikun aħjar. Imbasta ngawdi t-tieba tal-Alla. Imbasta ngawdi t-tieba tal-Alla. Vers 7 u 8 ikompli jgħid jiena kont l-għajnuna tiegħek jgħidlu. Għalhekk fid-delta ġwien ħajk nitgħenna. Ruħi tingħaqad miegħek biex timxi warajk. Eidek il-leminija tweżinni. Għandu falla għandu is-sosten tiegħu, l-assistenza li kollha li għandu bżonn u x'vera. Ruħi tingħaqad miegħek. David ma kien sodisfatt li sema b'Alla imma li jkun marbut ma' Alla. Marbut mill-qrib ma' Alla. Qed insemmu l-bżonnijiet tagħna, bżonnijiet tagħna. Il-bżonnijiet tagħna li Ġesu qal dwarna illi xara minn raskom ma taqax mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Il-bżonnijiet tagħna illi aħna ta' Ġesu li qal għalfejn tinkwetaw meta ma tismintomx kapaċi tagħmlu xara waħda bajda jew sewda fuq raskom. Ġifieri aħna li aħna tant limitati, tant dgħajfa fina nfusna. U Ġesu qed jgħidilna tinkwetawx tibżawx merħla żgħira għax oġbu lill-missier li jagħtikom is-salta. Dak huwa l-bżonn tagħna, aħna nkunu fis-salta ta' Alla. La nkunu nafuh. Mhux sempliċement intellettwalment li nafuh l-għarfien ta' Alla jissarraf u taraf li inti verament tafu lil Alla billi kull ġurnata tesiġi minn innifsek li inti toġbu f'kollox. F'kollox. Mingħajr kompromessi. Stembaħ int li rieqed u minn belli mwied u jdawlek Kristu. Qed jgħidilna int li rieqed mhijiex tgħajjira. Hija l-istampa reali li naħseb jiena li kanu onesti ma' nafusna, ngħidu xi ftit jew wis iva jirried. U navvanzaw l-aħwa qatt ma nistgħu ngħidu illi nistgħu nkunu sodisfatti minn nafusna. Il-vjaġġ huwa twil għalkemm l-omor tagħna huwa bażikament qasir ħafna bħal dell li jgħaddi minn fuq ħajt u x'vera. Però illi nimxu b'fedeltà ma' Alla, illi ħarsitna tkun il-fuq bil-mistennija tal-ritorn tiegħu, li ngħixu fid-dawl ta' dik it-tama, li nfittxu li nsebħuh, li nfittxu li ngawdu dik il-komunjoni miegħu, mistejqrin. Mhux bħal dak il-melħ li qata. Għandu isem ta' melħ, forsi fil-ġarra wkoll melħ. Bad muru dduqu u ssibu insipidu melħ li mhux mielaħ. Ma rridux nkunu hekk vera. Rridu nkunu ta' bilħaq nies illi qegħdin naqdu l-missjoni li Alla poġġa qudiemna. Veru kapaċi niżvijaw
kapaċi notru, kapaċi nitilfu s-sens ta' direzzjoni, però Alla kapaċi jirrestawrana. Pietru, illi Ġesu ċaħdu, Ġesu nnifsu mar u feċċu biex jirrestawraħ miegħu. Din hija t-tama tagħna illi aħna ninsabu f'idejn Ġesu Kristu u Ġesu qal li dawk kollha li tagħmel missier jien mhux biss ma nkaċċihomx il-barra, imma nqajjimhom fl-aħħar jum. Di għattama tagħna, mhux fina nfusna, f'Ġesu illi ħabna. Ġesu illi tallu nnifsu għalina sabiex finalment jippreżentana qudiem il-missier. Ferħ kbir, b'eżultanza, walla lilu rridu nagħtu l-glorja, il-ġieħ, il-majestà u kull onur. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now